Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Ir-rakkomandazzjonijiet li jsaħħu s-sistemi attwali fil-ġlieda kontra l-vjolenza domestika bdew jitwettqu se jkomplu jiġu sostnuti. Dan kien il-messaġġ ewlieni f'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis fil-għaxija, kif ġew ippubblikati l-konklużjonijiet u rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta mill-imħallef irtirat Jeffrey Valencia li kienet inħatret mill-Ministri Byron Camilleri u Jonathan Attard dwar x'kienet ir-responsabilità ta' kull awtorità konċernata brabta mal-qtil ta' Bernice Cassar f'Raħal Ġdid fit-22 ta' Novembru li għadda. Bernice Cassar, ta' żewġ titfal li kellha 40 sena, inqatlet kisaħu bieret b'tiri ta' senter waqt li kienet qiegħda fil-karozza tagħha fiż-żona industrijali ta' Kordin f'Raħal Ġdid. Ir-raġel tagħha Rodrik Cassar qed jaffaċċja proċeduri kriminali kif qed ikun mixli b'dan il-qtil. Fil-konferenza tal-aħbarijiet intqal kif il-Ministri responsabbli raw kull rakkomandazzjoni li saret mill-imħallef emeritu billi spjegaw x'sar u x'qed isir biex ikunu indirizzati l-konklużjonijiet elenkati. Dawn jinkludu l-importanza taż-żieda fir-riżorsi. Fost oħrajn, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard tenna li żieda addizzjonali fl-aħħar jiem ta' żewġ maġistrati se tippermetti lil qorti biex titripla l-ammont ta' seduti li jitrattaw kawżi ta' vjolenza domestika. Jien informat li żieda ta' żewġ maġistrati ġodda ippermettiet li mhux biss ikollna maġistrat iffokat totalment fuq domestic violence, imma wkoll se jkollna maġistrat ieħor li tisma' każijiet u anke kompilazzjonijiet fejn l-akkuża tkun marbuta ma' vjolenza domestika. Min-naħa tagħna rajna li nirrispondu wkoll għall-esiġenzi infrastrutturali fejn anke tlestijiet awla oħra fil-qorti tal-familja biex tintuża propju għal dan l-iskop. U dan huwa messaġġ ċar tal-impenn tal-Gvern f'dan is-settur. Fil-konklużjonijiet tiegħu l-imħallef irtirat Valencia jagħmel osservazzjoni wkoll fuq il-ħtieġa ta' aktar koordinazzjoni bejn il-Qorti tal-Maġistrati u l-Qorti tal-Familja. Bil-Ministru Attard jgħid li qed tkun evalwata riforma intiża biex il-Qorti tal-Familja ma tibqax sezzjoni fih dan il-Qorti ċivili, imma ssir qorti speċjalizzata li fost oħrajn tippermetti li ġudikant jitratta u jkollu konjuzzjoni tal-aspetti ċivili u dawk ta' vjolenza domestika f'kuntest ta' tilwim familjari. Intant il-Ministru Byron Camilleri tenna li wara twaqif ta' taqsima kontra l-vjolenza domestika fih dan il-korp tal-Pulizija, ir-riżors uman żdied għal 44 uffiċjal u dan ir-riżors jeħtieġ li jikber għal 60 uffiċjal. Iżda mhux biss. Bdiet il-ħidma sabiex għassa f'Santa Luċija tkun konvertita fl-ewwel hub għal dan il-unit fejn tibda tilqa' fiha vittmi ta' vjolenza domestika f'ambjent sikur, aktar empatiku fil-waqt li tinżamm il-professjonalità. Ukoll ġie magħżul sit fl-imsida sabiex fih imbagħad ikun hemm ukoll konvertit it-tieni ħabb għal vittmi ta' vjolenza domestika. Dan fil-waqt li l-allegat aggressur jibqa' jiġi jew tiġi investigat fid-depo tal-Florjana u dan għal diversi raġunijiet. Qabel xejn sabiex il-partijiet ma jkunux fl-istess post u anke għaliex id-depo joffri faċilitajiet bħal lock-up interrogation rooms. Ukoll il-vittma tista' tibqa' ġewwa l-ħabb u anke tgħaddi jew tixed l-informazzjoni kollha li hemm bżonn l-ispetturi li jkun qed jinvestigar li ma jkunx f'dak il-ħabb. Dawn il-ħab se jkollhom ħaddiema soċjali biex anki huma jagħtu l-evalwazzjonijiet tagħhom fl-investigazzjonijiet. Il-Ministru Camilleri spjega wkoll li fil-Korp tal-Pulizija se jkunu komunikati Standard Operating Procedures bi gwida lill-uffiċjali tal-Korp dwar first response u verifiċi dwar ordnijiet ta' protezzjoni temporani u ordnijiet ta' protezzjoni. Dwar il-proposta ta' monitoraġġ elettroniku, il-Ministru Camilleri fakkar li quddiem il-Parlament diġà hemm abbozz ta' liġi li jipprovdi l-qafas legali għall-użu tal-monitoraġġ elettroniku. Fuq dan il-punt, Dr. Camilleri ħabbar li ħatar lil professur Joe Connataci biex jipprepara qafas u emendi biex jiġu ntavolati fi stadju ta' kumitat tal-abbozzi fejn vittma jew possibilment vittma tkun tista' titlob minn jedda li tkun tagged biex tassigura li tkun informata jekk persuna oħra li tkun tagged b'ordni tal-qorti tersaq viċin tagħha. Intqal ukoll kif l-aħħar ġimgħat quddiem il-Parlament ġie mressaq abbozz ta' liġi li jintroduċi servizz ta' prevenzjoni fil-Victim Support Agency. Permezz ta' dan is-servizz
servizz persuni f'riskju potenzjali ikollhom dritt tal-informazzjoni jekk persuni li jkollhom relazzjoni magħhom kienux jinstabu ħatja ta' vjolenza domestika. Kif l-inkjesta tisħaq għall-edukazzjoni kontinwa kontra l-vjolenza domestika, ġellokat fond ta' €1 miljun fuq sentejn minn fondi tal-Aġenzija Leza biex jintużaw għall-edukazzjoni u kampanji tarfin.